DJ Marshmello se jkun f'pajjiżna fit-19 ta' Lulju għall-14 l-edizzjoni ta' I Love MTV. Dan ħabbru d-direttur ta' G7 Events Owen Spiteri waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn intqal kif wara sentejn l-akbar festival mużikali b'xejn fl-Ewropa se jirritorna fuq il-fosos tal-Furjana. Iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija nnota kif l-istazzjon MTV jilħaq mal-400 miljun dar madwar id-dinja u bekk dan l-avveniment mhuwiex biss lejl ta' divertiment tal-eluf ta' persuni li jaraw dan l-ispettaklu f'pajjiżna. L-MTV hija vetrina, prattikament l-akbar vetrina ta' marketing għal pajjiżna xi hemm xandra 140 pajjiż u allura naturalment il-benefiċċju li jieħu minna l-industrija tat-turiżmu sabiex inħajru turisti jżuru pajjiżna huwa kbir. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo sostna kif il-fatt li se jsir dan il-festival tant maħbub anke barra minn xtutna huwa sinjal ċar tal-futur sabiħ li se jkollha Malta. Appella sabiex baqda l-poplu Malti jibqa' ottimistu maqut sabiex fil-qasam tat-turiżmu pajjiżna jerġa' jikseb is-suċċessi kbar li ra qabel il-pandemija. Huwa tenna jgħid kif dan l-avveniment huwa l-ewwel pass għall-irkupru turistiku tal-pajjiż. Lan tagħna jibqa' dak illi bħalma tajna l-għajnuna kollha illi kien hemm bżonn fix-xhur li għaddew lil l-industrija hekk inkunu qegħdin hemmhekk sabiex naraw li l-irkupru jkun wieħed sostenibbli u jkun wieħed mibni fuq sisien sodi bilan li jkollna prodott turistiku aħjar biex dak kollha li jżuruna jkollhom esperjenza illi ma jinsewwa qatt tant li jerġgħu jiġu lura f'pajjiżna fis-snin ta' wara.